L-indikazzjonijiet kollha qed juru li David Sassoli, il-President attwali tal-Parlament Ewropew, mhux se jkun qiegħed jikkontesta l-elezzjoni li ser issir f'Jannar li ġej. Fi kliem sempliċi mhux se jikkontesta għal din il-kariga. Fl-istess waqt ġie konfermat ukoll li mhux se jikkontestaw aktar kandidati mill-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi għal din il-kariga tant importanti. Dan ifisser li l-membru parlamentari Ewropew Nazzjonalista Roberta Metsola ser ikollha ċans akbar sabiex tirbaħ din l-elezzjoni u tibda tokkupa din il-pożizzjoni prestiġjuża immens mhux biss għaliha iżda anke għal pajjiżna. Dawn l-iżviluppi seħħew wara li fl-24 ta' Novembru li għadda, Roberta Metsola intgħażlet bħala kandidata għal President tal-Parlament Ewropew mill-Partit Popolari Ewropew fejn elbet lill-membru parlamentari Ewropew Olandiża Esther de Lange u l-MEP Awstrijak Ottmar Karas. Kienet rebħet 112 il-vot minn 174. Iġifieri aktar minn 64%. Rapporti fil-medja Ewropea qed jindikaw li minkejja li l-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi prova jinnegozja ftehim mal-Grupp Liberali biex jifforma koalizzjoni, Iraxti Garcia l-kap tal-istess grupp ikkonfermat li l-ftehim ma ntlaħaqx, għalhekk diversi sorsi jindikaw li l-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi x'aktar appoġġjaw lil Roberta Metsola ġala darba jintlaħaq qbil bejn il-Partit Popolari Ewropew u l-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi dwar prioritajiet leġislattivi u distribuzzjoni ta' karigi istituzzjonali bħal ħatra ta' Viċi President. Din id-deċiżjoni tfisser ritorn għal ftehim bejn is-Soċjalisti Ewropej u l-Partit Popolari Ewropew. Il-Partit Popolari Ewropew huwa l-aktar grupp politiku li għandu rappreżentanza fil-Parlament Ewropew b'182 siġġu, warahom il-grupp tas-Soċjalisti u d-Demokratiċi b'154, il-grupp Renew Europe b'108, il-Lemin Estrem b'73 siġġu, il-grupp tal-Ħodor b'74 siġġu, il-grupp tal-Konservattivi u Riformisti Ewropej b'62 u warahom il-grupp Konfederali tas-Xelluk Maqud b'41 siġġu. Jekk Roberta Metsola tirbaħ l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew fi 17 ta' Jannar, hija se tkun qed tikseb l-ogħla pożizzjoni għal Maltija fl-Ewropa, kif ukoll l-ewwel mara li tiġi eletta bħala President tal-Parlament tal-Unjoni Ewropea f'aktar minn 20 sena.